Sa issa l-inkjesta mmexxija mill-maġistrati inkwerenti Joe Mifsud semet aktar minn 50 xhud. Dan brabta mal-inkjesta li qed issir fuq il-kwerela li fetaħ il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi kontra l-Armata fejn akkuża lis-soldati, lill-Brigadier u lill-Prim Ministru biqtil volontarju ta' migranti. Sorsi qrib l-investigazzjoni spjegaw lil One News kif l-inkjesta li bdiet il-ġimgħa 17 ta' April filgħaxija qed tisma' bir-reqqa dawn ix-xhieda kollha. L-istess sorsi qalu lil dan l-istazzjon li l-inkjesta se tisma' wkoll ix-xhieda ta' 66 immigrant li ġew salvati mill-Armata u li ddaħlu f'pajjiżna l-ħamis 9 ta' April filgħaxija. Dawn kienu l-aħħar immigranti li ddaħlu f'pajjiżna għaliex wara f'komunikat ċar il-Gvern Malti saħaq li mhux se jaċċetta u jiggarantixxi salvataġġ ta' aktar immigranti hekk kif il-portijiet huma magħluqa. Dakinhar il-Gvern kien qal li fiċ-ċirkostanzi preżenti ir-riżorsi lokali ta' pajjiżna sibqgħu il-ħin kollu ffukati fuq il-ġlieda kontra l-imxija tal-coronavirus. One News informat li fil-jum tal-ġimgħa jagħlaq il-perjodu tal-kwarantina għal dawn l-immigranti li qed jinżammu f'iżolament fiċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħalsafi. Għalhekk kien mistenni li wara li jgħaddi dan il-perjodu l-inkjesta maġisterjali tibda titkellem mal-immigranti. Iżda fl-aħħar sigħat il-persuni involuti fl-inkjesta ġew magħrufa mill-awtoritajiet tas-saħħa li bħala prekawzjoni dawn l-immigranti għandhom jitħallew f'iżolament għal ġimgħa oħra u għalhekk ix-xhieda tagħhom se tinstema' aktar tard. L-inkjesta iffukata f'Xatt it-Tiben fejn hemm l-iskwadra marittima tal-Forzi Armati ta' Malta u hemm ankrata wkoll il-patrol boat in kwistjoni il-P-52 u anki fil-bażi tal-ajru tal-Armata f'Ħalkirkop. Fuq l-operazzjoni li Jason Azzopardi qed jgħaddi l-soldati minn investigazzjoni ġie rrappurtat li l-Forzi Armati ta' Malta tajru l-ajruplani tagħhom għal aktar minn 20 siegħa sakemm ġie identifikat id-dingi li qed jiġi allegat li fuqhom mietu xi migranti. L-ajruplani tal-Armata taru f'diversi titjiriet f'distanza ta' aktar minn 3600 mil nautiku. B'kollox aktar minn 40 soldat qegħdin jiġu investigati fuq kwerela li fetaħ Jason Azzopardi. Dan kien ikkonfermah l-avukat Herman Mula li qed jagħti l-assistenza legali lis-soldati. Intant l-erba' il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi ħarab mill-akkużi li fetaħ kontra l-Armata. Wara li akkużhom biqtil tal-immigranti, Jason Azzopardi prova jaħbi idu billi rinunzja lilu nnifsu mill-kwerela. Dan għamlu jum wara li ħarġet informazzjoni mresqa mill-Laqda Repubblika stess li wriet li l-allegat sabotaġġ tad-dgħajsa bl-immigranti ma kien xejn għajr proċedura normali ta' salvataġġ mill-Armata lil persuni li jkunu bejn sema' u ilma.